2020 meta il-Partit Laburista kien ġab proposta mal-Parlament Madana kollu riżultat uffiċjali għadhom maħbir u l-uffiċjali minn ħadd tal-Partit Laburista kien sabita din il-ħodma jgħidu li kien tħabbir tkun qed issir Ir-riżultat kollox indika li l-Labor rebaħ l-elezzjoni madwar jew 18,000 vot. Din hija ovvjament l-aħjar riżultat li l-Partit Nazzjonalista kiseb l-elezzjoni ġenerali mill-2013 ilgħu ukoll huwa inqas minn iktar minn nofs illi ġibna fl-elezzjoni tal-aħħar elezzjoni ġenerali għaliex nfakkar li fl-aħħar elezzjoni ġenerali ġibna 39,000 u llum qed ngħidu li d-distak huwa ta' madwar 18,000 favur il-Partit Laburista. Iktar kummenti ta' aktar tard. Grazzi ħafna.
Sempre ascolta in direzione